3 ġimgħat daqshekk ilhom il-bejjieħa tal-monti li jarmaw Taqali jaħdmu f'parkeġġ f'Taqali minflok fejn is-soltu jittella l-monti quddiem l-isptar tal-annimali, dan hekk kif għadhom flama dwar meta se jirritornaw għan-normal. L-isfidi bdew lura f'Settembru meta ingħata bidu għax-xogħlijiet fi-triq fejn is-soltu jittella l-monti, iżda żdiedu daqs 3 ġimgħat ilu meta mexxewlhom il-post. Dwar din il-kwistjoni li hemm għaddejja f'Taqali, Net News tkellem ma' Edward Borg, bejjieħ li jarma fuq il-monti blodda kif ukoll ma' bejjieħ ieħor. Huma tkellmu magħna dwar l-isfidi varji li qed iħabbtu wiċċhom magħhom kawża ta' nuqqas ta' pjanar. Aħna kull ma rridu n-numri mal-art biex meta niġu hawnhekk il-ħadd filgħodu kulħadd imur fil-kaxxa tiegħu. Qabdu għalqu mingħajr ma qalulna la xejn. Sħabi talaw 5 ġimgħat ilu u sabu il-blokki tal-konkos. Jien ovvjament kien inqal mal-tempu peress li jiena s-sitwazzjoni hija kif inhi ma klajtx. Borg spjega kif il-Gvern baqa' ma tax risposta lill-Kunsill ta' Ħattart minkejja li jagħmlu l-almu tagħhom biex iġibu risposta rigward dawn il-problemi. Dawn il-ħaddiema qegħdin ikollhom problema wkoll bil-bejħ hekk kif il-pubbliku ma jafx fejn mexa l-post fejn jarma l-monti kawża ta' nuqqas ta' sinjali. U din il-problema qiegħda taffettwalkom il-bejħ? Immaġina u n-nies ħafna min-nies ma jafux illi tal-monti ġewwa hawnhekk. Sewwa? Għasenna avvizi jew minn fejn tittaddi għal-monti jew ħaġa oħra xejn. U spjega wkoll il-problema li għandhom bil-marki mal-art ta' fejn ikollhom l-istands hekk kif dawn mhumiex organizzati sew u konsegwenza tek qed jinħolqu argumenti mingħajr bżonn. Mhux niġu hawnhekk noqogħdu nillatikaw u niġġieldu. Bejjieħ ieħor li xtaq jibqa' anonimu wkoll qalilna dwar il-problema tal-markers. Jiena kon marrit in-numru tal-kaxxa. Tant qegħdin bejja fejn tafawna hawnhekk li ma noqogħdux kollha. Dan il-bejjieħ esprima r-rabja tiegħu wkoll dwar dan it-tibdil. U ma nafx għalfejn għalawha issa fejn nelmaw għavi ma għalawiex għas-sajf bħalma ġieli jagħmlu. Vendikazzjoni nara jiena dik. Dawn il-ħaddiema kif ukoll ħafna iżjed baqgħu ma jafux x'ħajsir biex jerġgħu jirritornaw għan-normal mingħajr xkil sabiex jaqalgħu il-ħobża tagħhom.